L-amministrazzjoni tal-Gvern tal-Labor ma tafx tonfoq il-flus b'mod kompetenti jew sansitra jnaqsu n-nefqa b'mod ġust. Id-dejn nazzjonali qed ikompli jiżdied. Sostna dan f'artiklu fuq il-ġurnal Sunday Times of Malta l-ex president tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem Arthur Muscat fejn elenka lista ta' eżempji biex isostni l-argument tiegħu. L-ekonomista fakkar kif il-Prim Ministru Robert Abela ħamijaw New York il-fuq minn 30 uffiċjal biex jisimgħu id-diskors tiegħu fl-Assembleja ta' Nazzjonijiet Uniti. Intnefqu il-fuq minn €9 miljun għall-eżibizzjoni tal-Malta Metro deskritta minn Muscat bħala inutli. Dan fil-waqt li spjega wkoll illi l-Gvern mela lil Malta b'dinosawri tal-plastik b'nefqa li tlaħħaq kważi l-€40,000. Arthur Muscat saħaq illi b'kuntrast tal dan l-Università ta' Malta rat il-budget tagħha mnaqqas għal €1,000,000 fil-waqt li l-Gvern kien iddeċida li jagħlaq childcare center il kien jintuża mill-ħaddiema tal-Isptar Mater Dei. Huwa saħaq illi f'Malta hawn żewġ klassijiet ta' ħaddiema, klassi tal-privileġġjati li jaħdmu fis-settur pubbliku u li għandhom impjeg sigura l-omoru u l-inqas privileġġjati dawk li jaħdmu fis-settur privat. Arthur Muscat faħħar it-tmexxija tal-ex Prim Ministru Lorenz Gonzi li fl-aħħar Gvern Nazzjonalista kien irnexxielu jnaqqas l-ammont ta' nies li kienu impjegati fis-settur pubbliku mhux billi jkeċċihom iżda billi ma jissostitwix il-ħaddiema li joħorġu bl-età ta' irtirar. Madankollu saħaq li dan kollu sfaxxa taħt Gvern tal-Labor bis-settur pubbliku jħaddem madwar 60% tal-ħaddiema mawċin fost oħrajn. U insista illi tul dawn l-aħħar 10 snin diversi unions ħadmu biex l-impjegati u membri tagħhom jingħataw il-privileġġ ta' impjega l-omoru, speċifikament fil-każ tal-Air Malta, illi issa jispiċċaw jitkeċċew minn xogħolhom b'somma kbira f'butom. Bil-poplu ma jagħti każ assolutament xejn bin-nef eżorbitanti u responsabbli illi qed jagħmel il-Gvern bit-taxxi tagħhom fejn b'kollox il-valur ilaħħaq madwar €200 miljun. Arthur Muscat insista li l-Gvern tal-Labor ilu responsabbli tal-Air Malta l fuq minn 9 snin bil-linja tal-ajru nazzjonali tispiċċa fi stat diżastruż kawża ta' abbuż politiku u b'linja tal-ajru falluta, mejta, bit-taxxi tal-poplu jagħmlu tajjeb għall-inkompetenza tal-Gvern.